It-traffikar uman huwa t-tieni l-aktar industrija illegali li minna joħroġ profitt. Waqt konferenza li tħarsa lejn il-ħidma ta' dawk li jagħtu l-ewwel għajnuna f'każijiet ta' traffikar uman, iltqajna ma' Jessica Saliba Thorn li hija l-koordinatriċi ta' shelter li toffri l-Aġenzija appoġġ. Magħna tkellmet dwar każ li ltaqgħet miegħu fejn vittma saħansitra kellu restrizzjonijiet ma' min jagħmel kuntatt. Ir-riżulta li kienet jgħix fejn kienet jaħdem, ġifieri kien qiegħed bħala living carer, li kien terribbli apparti li ma kienx l-affarijiet li kienu promise ma kienux qegħdin hemmhekk, kien hemm ħafna affarijiet bħal abbuż li kien verbali, kien hemm istanzi wkoll fejn kienu fiżikali wkoll. Hija spjegat xi sinjali li jistgħu juru elementi ta' traffikar uman. Sinjali li wieħed jista' jipprova jara qisu jekk il-persuna tgħix fuq il-post tax-xogħol, jekk taħdimx sigħat eċċessivi, jekk għandix drittijiet li titkellem, jekk għandix drittijiet li forsi toħroġ iltaqa' ma' nies tal-komunità tagħha stess, qisu jekk hemmx restrizzjonijiet ukoll fuq il-moviment jew ħafna drabi eżempju xi ħaġa niltaqgħu ma' ħafna hija li d-dokumenti jinżammu għand il-perpetrator rather than fuq il-vittma. Jessica qaltilna li min jinnota dawn is-sinjali għandu jirrapporta. L-ideali u l-iktar ħaġa sempliċi li dak li jista' jagħmel hija li jxempel 179.